għala mux it-tib tijaw. Xandin qasmin nomin? Qasmin dik il-qahba l-għara? Ma tafx li aħna qatma nispiċċaw bid-drink biss? Essa jena rabbejt la, għala hija. Ġej biex niskuza ruħi miegħek, Sinjura. Thank you. Tista' tmur issa. Dinner issa. X'għedit minn għandi jgħid? Minn għandek? Shane. Assolutament Shane issa Joshua. Matt, id-deċiżjoni ħadta li Claudio għażilt. M'hemm xejn għażil fih.